Il-qasma fil-grupp parlamentari nazzjonali għadha evidenti bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia juri li mhuwiex se jittollera lil min ma jaqbilx miegħu. Flaqa politika fħal Balzan, D'Elia kompla jattakka lil dawk id-deputati li għadhom qed jaħdmu kontrih u issihom li s-siġġu mhuwiex tagħhom. Hemm il-kustjoni il-ħafna isaqsu jekk dan il-partit huwiex maqut. Però anka fil-grupp parlamentari stess, fil-partit stess, ikun hemm min idum ftit iktar u jibqa' xettiku. Jekk inti f'partit, f'parlament għandek diversi nies, ma tistax imbagħad tippreżenta ruħek bi 28 messaġġ differenti. Is-siġġijiet fil-parlament lagħu tiegħi, lagħu ta' sħabi u mhu ta' ħadd. D'Elia fl-imkien mal-Viċi Kapijiet Robert Arrigo u David Aġus tkellmu kontra l-ftehim li sar bejn Simon Busuttil u Marlin Farrugia flekk imsejħa Forza Nazzjonali. Għal Aġus li kien parti integrali mill-koalizzjoni, il-konfużjoni issa spiċċat. Spiċċa l-argument tal-konfużjoni. Il-Viċi Kap Robert Arrigo ammetta li hu stess kien xettiku mit-mexxija li jagħmel parti minnha. Appella lil dawk li għadhom xettiċi dwar il-kap biex ma joqodux jikdbu fuq Facebook. Qal li dawn m'għandhomx għax ma jkunux ħepi bħalu bil-kap. Jekk hawn xi ħadd hawn ġew, jew xi ħadd li qed jismana. Jekk għadu forsi ftit xettiku bħalma wara kollox anke wara kull kap, wara kull elezzjoni ta' kap. Jew għandu xi mistoqsija. Ejjew bħali saqsu għax ir-risposti hemm qegħdin. U mhux fuq xi Facebook noqogħdu nitkellmu żejjed fuq Facebook. U jiena happy. Ma tkomx għalfejn ma tkunux happy. Dwar il-maratona ta' ġbir ta' fondi, Arrigo qal li sab ħafna tfixkil b'referenza ċara għal deputati ewlenin fil-Partit Nazzjonalista. Mhux għax ġbarna 620,000. Ma tridu tkunu tafu il-problemi li kellna biex niġbru dawk is 620. It-tfixkil li tkellna biex niġbru dawk is-sitta 620,000. B'reazzjoni għal dan, il-Partit Laburista qal li D'Elia jirtibiddel il-pajjiżna li llu m'għandu tkabbir ekonomiku ta' 7.2%, it-tieni l-inqas rata ta' qgħad fl-Ewropa u t-tieni l-aktar pajjiż li qed joħloq xogħol fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Partit Laburista qal li f'diskorshom il-kelliema nazzjonalisti mhux biss ikkonfermaw li l-konfużjoni ma spiċċax mal-koalizzjoni ta' Marlin Farrugia, iżda qatt hemm konfużjoni fil-finanzi tal-partit li spiċċa konferma l-bejħ tal-każini li sas-sajf li għadda D'Elia qal li mhux se jmiss. Il-Partit Laburista qal li jkun aħjar għal D'Elia li flok ibiddel pajjiż iħares madwaru u jara fil-partit tiegħu min qed jaħdem biex wara biss ftit xhur ibiddel lilu.